jiena kont ġej ta' affiċinat biex noħroġ mal-Partit Laburista, imma jiena r-risposta tiegħi dejjem kienet id-drittijiet u l-prinċipji tal-Partit Nazzjonalista jien nemmen fihom u għadni nemmen fihom u nibqa' nemmen fihom u xejn ma jdawwarni milli dan. Jiena Anton Entni Mifsud se nikkontesta s-seba' distrett u dan huwa l-Partit Nazzjonalista.